450 tabib, 80 espert u akademiku, 44 għaqda fostom il-Kamra tal-Ispiżjara, il-President Emeritus Mari-Louise Colero Prekka. Dawn u bost oħrajn ilhom għal dawn l-aħħar jiem jappellaw lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex jekk verament ma jridx idaħħal l-abort f'pajjiżna ħaġa li l-poplu ma tax mandat biex jagħmel jemenda il-liġi li qed jipproponi. L-esperti saħħu li kif magħmula l-liġi mhux biss tiftaħ lokal kwalunkwe eventwalità ta' periklu ta' saħħa, jiġifieri kemm fiżika kif ukoll mentali, iżda anke terminazzjoni ta' tqala fi kliem sempliċi l-qtil ta' tarbija fil-ġuf tista' titwettaq anke fid-9 xahar tqala. Doctors for Life spjegaw li aktar minn 450 tabib iffirmaw petizzjoni li tappoġġa klawżola liġi kif proposta mill-esperti, l-istess minn espert li ġej minn kull qasam tas-soċjetà, esperti fil-qasam legali, mediku u anke tal-filosofija li qed jisħu l-emenda kif rida miktuba Robert Abela qed tiftaħ tieqa għall-abort f'pajjiżna. Bitħassib dwar din il-liġi jasal ukoll mill-President Emeritu Mari-Louise Colero Prekka. Ħamis filgħodu minkejja li għad-differenza ta' attivitajiet oħrajn il-Prim Ministru għal xi raġuni ma ħareġ sejħa l-medja, Net News mar jistaqsil il-Robert Abela fit-tmiem żjara li kellu. Id-domanda tkun jekk dawn it-tobba u professjonisti kollha hux żbaljati u biss għandu raġun. Bil-Prim Ministru jibqa' jsabat saqajh għal darba darbtejn. Bl-emenda li qegħdin nipprospettaw maħniex se nkunu qegħdin nintroduċu l-abort. Matul il-jum tal-erba', il-Journal Times of Malta rrapporta li sansitra l-President tar-Repubblika George Vella nnifsu lest jirreżenja la darba din l-emenda tiġi ppreżentata qudiemu sabiex japprova. Aħbar li sar 20 siegħa wara baqgħet ma ġietx miċħuda mill-Uffiċċju tal-President, possibilità li kien qalilna biha l-President innifsu lura f'Mejju tas-sena l-oħra. Daw kollha żbaljati anke l-President Emeritus, daw kollha żbaljati, Prim Ministru. Għalaqstant, il-Prim Ministru Robert Abela jidher li se jibqa' jiġi jaqgħu jqum minn dak li qed jgħidulu l-esperti u l-akademiċi, karatteristika rikorrenti tal-Gvern tal-Labor kif fl-aħħar jiem sar magħruf li Abela ilu s-sena jostor studju dwar il-vjolenza domestika f'pajjiżna, studju ikkommissjonat mill-Gvern innifsu li sewa 20,000 euro, studju imwettaq mill-aqwa akademiċi fis-settur, studju li sakemm ilu jistenna fuq l-iskaffa jekol it-trab biex jiġi ppubblikat laħqun qatlu brutalment żewġ persuni oħra kawża ta' vjolenza domestika.